Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li dawk li wara s-7 ta' filgħaxija jħallu l-vettura pparkjata fil-Park and Ride tal-Florjana qed ikollhom ħallsu noll addizzjonali ta' 6 euro. Dan il-ħlas addizzjonali li daħal fis-seħħ mit-12 ta' Settembru li għadda kien ikkonfermat mill-Arriva li topera dan is-servizz. B'hekk il-kumpanija Arriva li topera wkoll is-servizz tal-karozzi tal-linji qed titlob 3 euro u 75 ċenteżmu għal kull min ħalli l-vettura tiegħu bejn is-7 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija biex ma' 6 euro żieda wara s-7 ta' filgħaxija persuna li tħalli l-vettura tagħha fil-Park and Ride tal-Florjana tispiċċa tħallas 9 euro u 75 ċenteżmu. Anġlu Farrugia qal li dan ifisser li ħafna nies li jew jaħdmu l-belt inkella jmorru jixtru l-belt u jaqbżu s-7 ta' filgħaxija anke jekk bi ftit qed ikollhom iħallsu kważi 10 euro. Id-deputat mexxej Laburista qal li dawn il-ħlasijiet żejda ser ikomplu jwasslu biex aktar nies ma jeħtlux il-belt u qal li l-Gvern għandu jara min aċċetta dawn il-kundizzjonijiet li huma ta' detriment għal familji Maltin. Dawn il-ħlasijiet jiżdiedu mal-ispiża addizzjonali ta' 500 euro kull sena li l-ħaddiema li jaħdmu l-belt kellhom jiffaċċjaw wara Lulju li għadda meta l-Park and Ride għadda għand il-kumpanija Arriva.